Toman dil-ħaxix, jiena, all right, jek per eżempju najt, flok maħat ċiros, xinaqra per eżempju patata, ħadċa ħaġa daqxejn iktar proċessata, ħadċi ftit aġin, ħadċi rep per eżempju, pero għalfej dawn kemm jista' jkun m'għandhomx ikunu regolari daw l-affarijiet li huma proċessati, Karl. Għax hemm tendenza kbira illi peress illi ma jimlewniex fil-maġġoranza jiena ma nħossx li kilt biżejjed. Mela jiena hemm ċans illi nerġa' mmur fil-friġġ jew nerġa' mmur fil-freezer jew xi ħaġa u nkompli nikol. L-ikel naturali mhux ġast għax ħalaqulna l-bambin u allura għalhekk nippreferuh. Imma number one, trabbejna bih minn żmien żemżem. Dan l-ikel kien minn dejjem. Mela l-bniedem kapaċi jarfu u jiffunzjona bih ħafna ħjar minn xi ħaġa li għadha ġdida. Daw is-soft drinks, speċjalment dawk li ma mimlin, sokkol Karl, għal sistema tagħna tant għadhom ġodda illi moħħok illi qisu cash register laqqas jirreġistrohom dawk. Qas jarafhom. Qisek inti ma ħaċċejn. Fi sens ma jimlikx, pero jagħmel lek il-ksara. Ġifieri imqar kieku pereżempju dan ma jimlikx ma m'għamilek ksara tgħid wiewa. Imma t-sokkor nafu kemm jagħmel deni lil-nies. Illi bħal speċi, apparti ħsara fi snin, ħsara fl-għadam, hemm min għandu eżempju l-PCOS qed insemmi ftit. Mhux professjoni li nafa l-inqas jien illi tgħidlek hu t-sokkor għax ħajjagħmellek il-ġid. Mela jekk xejn diġà għandna raġuni validissima għalfejn dak l-ikel li speċjalment ġej minn sokkor ma neħduhx b'mod regolari. Waħda. Issa. Mela bej ngħidu aħna fil-każ li qed tiġi pinti Karl is-sija ta' wan nofsinhar u d-disa ta' billej dak li jkun qed jiekol li għandu jiekol, kif semmejna jiena personali anke mill-istudji li joħorġu biex aħna nsostnu l-muskulatura tagħna tajjeb illi nieklu f'darb tej fi tlieta forsi anke fuq erba'. Mela li għandi nieqol fil-ġurnata nista' naqsmu fuq darb tej tlieta jew erba'. Imma jekk m'għandix ġuħ, ma nisfurzax biex nieqol dik ir-raba waħda. Ma nisfurzax biex jiena nara li kilt kollox, jekk ġismi qed jurin l-intlejt. Anna per eżempju, ħa nitkellem fuqi, jiena saru seba' sulħin tal-ikel per eżempju. Sew. Donnu bil-forsi ti, kol anke mbagħad m'għandek ġuħ, dak li qed tajt. Ma x'inti mdorrijek, jiena min jgħidli. Jiena ma nagħmilx number two jekk ma nħux kafe u sigaret. Għax indorrijek. Alla ħares kulħadd jew kafe u sigaret biex jagħmel number two. Mela id-drawwiet tagħna faċli inħawduhom ma' id-drawwiet ta' kulħadd. Jew kif jaħdem kulħadd. Jiena min jisma' programm bħal tagħna kalta b'xejduli, kif ma jistordux mal-art dawk li ma jieħdu xejn filgħodu. Forsi inti sinjor tissordi. Forsi le, forsi qed tibżel tissordi. Ifisser li jiena Karl u l-maġġoranza tad-dinja nistordu wkoll le. U kien xi ħadd qed jgħid li għalhekk nkun qed naqra l-messaġġi ta' għaliex ħafna drabi forsi tarawni li kun qed naqra l-messaġġi nażel il-messaġġi għax ċertu messaġġi. Ċensura. Ma jkunux nistgħu.